Il-ġimgħa filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat għamel żjara fl-uffiċini tal-kumpanija Go fil-Marsa. Akkumpanjat mill-kelliem ewlieni Laburista Michael Farrugia, il-mexxej Laburista kien milquh mill-kap eżekuttiv David Kay u uffiċjali oħra minn din il-kumpanija. U ltaqa' mal-ħaddiema u segwa l-proġetti li qed isir xogħol fuqhom mill-kumpanija. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jemmen li pajjiżna għandu jkun lest tal-futur u li l-ekonomija diġitali se tkun kruċjali għall-ekonomija ta' pajjiżna. Qal li l-kumpanija Go hija parti essenzjali mill-infrastruttura tal-pajjiż u li tagħti kontribut kbir lil pajjiżna. Fil-laqgħa kienet diskussa wkoll is-sitwazzjoni tal-ħaddiema tal-Go. Il-kap eżekuttiv tal-Go David Kay tkellem dwar l-investiment li qed tagħmel il-kumpanija. Our operations here in Malta are going very well in spite of the intense competition and the general economic environment. We believe we're doing perhaps better than we expected. Going forward, we will continue to invest in our facilities, not only just on the technical side. Il-kelliem ewlieni Laburista drittijiet tal-konsumatur, komunikazzjoni u ICT Michael Farrugia qal li l-protezzjoni tal-konsumatur hija importanti ħafna f'qasam fejn il-kompetizzjoni hija qawwija. Irridu naraw li pajjiżna qed iżomm fl-istess linja tal-iżviluppi li għaddejjin barra mill-pajjiż. Għal-ġid kemm ta' pajjiżna kif ukoll anke tal-konsumatur. Min-naħa l-oħra bħalma minna enfasi aħna interessana l-iżviluppi kollha qegħdin isiru, imma fl-istess ħin ikun hemm ambitu illi l-konsumatur ukoll ikun protett fil-proċess tal-iżvilupp li qed isir.